نشأ ليلة هاناتي موجي لكريستو ربي إن دوتي انتي اي مشي تتلقني شاشين دايف مولاي نسأ ليلة هاناتي موجي لكريستو ربي. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira mhix obbligatorja ta' San Lawrenz ta' Brindisi, saċerdot u dottur tal-Knisja. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Kalinu, Ġorġa u Lina Żammejt. In-salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Interna tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajt l-Ispiritu tal-għaqal u l-qawwa lis-saċerdot San Lawrenz ta' Brindisi biex jaħdem għal glorja ta' ismek u għas-salvazzjoni tal-erbieħ. Bit-talb tiegħu għati lilna wkoll dan l-Ispiritu biex narfu tajjeb x'għandna nagħmlu u nagħmluh sewwa kif għandu jsir. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu il-ktib tal-profeta Mikaea. Ira il-poplu tijek taħt ix-xetru tijek, il-merħla, il-wirt tijek maqtuwa li ġol foresta, fil-qalba ta' ġnejna sabiħa. Jalla tira f'Basan u f'Gilad bħal fi żmien ta' dari. Urina eġibujietek bħal meta ħriġt mill-Eġittu. Minu Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil-fdal wirtu. U ma żamx il-kolla tiegħu għal dejjem għax lilu joġbu juri ħniena. U jerġa' jħenna lina, jixħed ħżunietna taħt saqaħ, jarmi ħtijietna kollha f'qiegħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abraham, bħalma ħlift lil-missirijietna minn żmien il-qedem. Il-kelma tal-mulej. Rodu ħajl il-Alla. Sam responsorjali mnajdu fl-imkien u rilina mulej it-tiba tijek. U rilina mulej it-tiba tijak. U rejt imħabtek mulej lejn artek. Reġġajt il-Ġakob lura mill-jasar. Neħħejt il-ħtija tal-poplu tijek. Firtilhom bnubitom kollha. Reġġajt lura il-illa tijek. Taffejt is-saħna tal-kolla tijek fl-imkien u rilina mulej it-tiba tijak. Reġġana għalli konna Alla tas-salvazzjoni tagħna. Warrab minn fuqna il-killa tijek. Se tibqa' għal dejjem tinkorra lina, se tibqa' għal dejjem taħdab kontrina fl-imkien. U rilina mulej it-tiba tijek. Mhux int li terġa' tatina l-ħajja biex jifraħ bik il-poplu tijek? U rilina mulej it-tiba tijek, bis-salvazzjoni tijek għatina fl-imkien. U rilina mulej it-tiba tijek. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu waħna niġu għandu. Alleluja, alleluja, alleluja.
Il-mulej ma'kum Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien kif Ġesu kien għadu qiegħed ikellem lin-nies ġabhom wħud u waqfu barra u fiċċew li jkellmuh. Xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. Iżda hu jieġeb il dak li kellmu qallu min hi ommi u min huma ħuti. Mbagħad mettidu lejn id-dixxipli tiegħu qal dawn nara huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel irrita missieri li hu fis-smawiet dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Illum qegħdin naqraw l-aħħar silta mill-ktieb tal-profeta Mikeja. Interessanti ħafna għaliex iħares lejn Alla bħala dak li jaħfer. Il-poplu ludi għal-bidu kien iqis Alla il-bogħod biex toġbu trid tosserva l-liġijiet tiegħu, trid toffrilu ħafna sagrifiċċji. Imma mbagħad ġie l-eżilju. Din is-silta x'aktar xija wara l-eżilju. U l-poplu ludi beda jiskopri viżjoni oħra ta' Alla. Alla huwa jista' kollox. Imma l-aktar ħaġa importanti hija Alla għani fil-ħniena. Alla huwa dak li jaħfer u jerġa' jaħfer. Alla dak li jwarrab id-nubiet tagħna. U f'din is-silta il-profeta Mikeja jenfasizza fuq dan. Minu Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil fdal wirtu. U ma żammx il-kollha tiegħu għal dejjem għax lilu jogħġbu juri ħniena u jerġa' jħenna għalina jixħed ħżunitna taħt saqajh. Jarmi ħtijietna kollha f'qiegħ il-baħar. Kienet skoperta kbira din wara l-eżilju kif qed il-poplu ludi skopra lil dan Alla li jaħfer u jerġa' jaħfer. Kemm ħaġa sabiħa. Fis-silta tal-Vanġelu tal-lum għandna silta qasira minn San Mattew. Il-familjari ta' Ġesu marru jkellmuh u xi ħadd qallu ara hawn ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. U Ġesu jissorprendihom. Jgħid min huma ommi u ħuti. Imbagħad mettilu lejn id-dixxipli tiegħu qal dawn ara huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missier li hu fis-smawiet dak huwa ħija u oħti u ommi. Ġesu qed jola il-fuq mir-rabta naturali tal-familja. Le mhux biżżejjed ir-rabta naturali tal-familja. Hemm tarġa oħra, it-tarġa tal-fidi, it-tarġa ta' smigħ tal-kelma tal-Alla. U dini aħna hawnhekk il-familja ta' Ġesu għax nisimgħu l-kelma tal-Alla u nippruvaw ngħixuha. Ġesu mhux qiegħed ibaxxi lill-Ommu Marja Santisma meta qed jgħid dan id-diskors, anzi qiegħed jollija. Qed jollija xija dik li l-aktar semet il-kelma tal-Alla u poġġieta fil-prattika. Ara ftit. Ħanitkellma fuq il-qaddis tal-lum, qegħdin niċċelebraw il-San Lawrence ta' Brindisi. Dan twiela ta' isfel, in-naħa t'isfel tal-Italja fi Brindisi fl-1559. Meta kellu 16-il sena kien qiegħed Venezja u daħal mal-Kapuċċini. Studja għal Patri Kapuċċin, kien intelligenti ħafna, kien kapaċi ħafna għat-teoloġija u kapaċi ħafna għal-lingwi. Difatti kien jaf diversi lingwi, il-Grek, l-Ebrajk, il-Ludi, il-Ġermaniż,
il-Franċiż kien poliglotta ngħidulu. Wieħed kapaċi ħafna għal-lingwi. Ejja, u dan mar jipritka l-Ġermanja, waqqaf diversi konventi, ikkombatta ħafna il-protestantizmu, kien kapaċi ħafna. Tajjeb, laħaq Maestru ġenerali, imbagħad ma ċċettax, il-Papa u diversi prinċipijiet kienu jsejħulu biex ikun intermedjarju li ġib il-paċi, li jikkomunika ma' prinċipijiet oħra. Tajjeb, għamel ħafna xogħol dan. L-aktar li hu famuż għandu 10 kodba, 10 volumi, teoloġija fuq il-Madonna. Dan San Lawrence ta' Brindisi. Miet bħal-għada, meta kellu 60 sena. U meta għala 300 sena minn twelidu, fl-1959, il-Papa Ġwanni 23 ħatru dottur tal-Knisja. Dottur tal-Knisja, għamel ħafna ġejt dan San Lawrence ta' Brindisi, nitolbuh biex jatina l-kuraġġ li nagħmlu aħna wkoll xi ftit tal-ġejt fl-ambjenti tagħna. Aħna niftakru llum fil-ħidma kollha ħeġġa ta' San Lawrence ta' Brindisi biex bil-kelma u bil-kitba tiegħu iħabbrek għall-glorja tal-Alla u għas-salvazzjoni tal-erbieħ, nitolbu lil Alla l-grazzja li narfu x'iriedna nagħmlu u jenna nagħmluh sewwa. Ħalli qatmu lejn il-Knisja tiegħek nieqsa mill-Ministri Qaddisa u Għorrief li bħal San Lawrence ta' Brindisi iħabbirku għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni tal-erbieħ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li s-setanin tal-art jagħtu widen għall-kelma tal-Ministri tiegħek li jħabbrulhom x'inhi r-rieda tiegħek għal ġitta dejjem tal-bniedem tal-bnedmin kollha tad-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biet mid-dinja kull tagħlim qarrieqi u kull fehma ħażina biex xirbħu mhux il-qer u l-ħażen imma is-sewwa u l-verità tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-mistrieħ ta' dejjem l-għaddejja tiegħek il-familjari żammejt u lil ħutna mejtin kollha u ħalli id-dawl ta' dejjem jiddelilhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja li nilqgħu dejjem bil-qalb il-kelma tiegħek li tinżara fi qlubna biex nożżuha u nagħmluha ħalli nkunu nistgħu nofrulek kotra ta' frott u emejjel tajba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija. Għatina li nimitaw eżempji tant sbieħ ta' qaddisin kbar bħal San Lawrence ta' Brindisi u tant qaddisin oħra u għatina li nożżu l-kelma tiegħek u ngħixuha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kultant niltaqgħu ma' nies li ibatu biex jaħfru. Ibatu biex jaħfru, kultant il-mara pereżempju tfakkar lill-raġel x'int tagħmel tek u int tagħmel tek. Snin ilu. L-ewwel lezzjoni tal-lum tfakkarna li Alla iwarrab u jinsa id-dnub tagħna. Kemm ħaġa kera toqgħod tfakkar fi żbal ta' snin ilu. Insieħ Alla nsieħ Alla warbu, Alla radmu tefgħu fih il-baħar. Tajjeb, nitolbu għal dawn in-nies li qed inbagħtu biex jaħfru nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għaluna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum ġejjin iżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom, dawk li qegħdin fit-tmiem ta' ħajjithom u għal dawk li jduru bil-morda nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja dawwa lil mexxejja tal-pajjiżi biex jgħarfu t-toroq tal-paċi u mhux tal-gwerra nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
mulej Alla tagħna, il-qattalb li qegħdin nagħmlulek illum watina li nisimgħu bil-qalb il-kelma tiegħek, nożuha u nagħmluha bi Kristu siedna. Birek nu il-ħobs misir ħanin mil-qalbi tajjixna il-ħobs li jaqat il-bnedmin ma' ibnek Kristus sidna. Birek ukoll missir Addis dal-kaġiri salvana għajsiralina dem aziz ta' Kristu fedejtana. Tolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob l-missier li jista' kollox. Jilqamu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lil-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Lawrence ta' Brindisi. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex din l-offerta li hi xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tatina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu siedna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jiextaq nfaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija interġa' ssejjaħ lill-bniedem għal dusija li fija sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Kulu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew ksema tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu.
Mit-ċukontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien għaddejja tiegħek Kelinu, Ġorġa u Lina Żammit. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom qudiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna li nalkoll nitolbuk. Għatrina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġin Immakulata Alla Marija, mal-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Lawrenz ta' Brindisi u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien Ġesu maħbub, kull ġieħ u ħajnatu, kif int ħabbejtna l-kol,
nixtiequ li nħobbuk. Iftilna l-bib ta' dik id-dar fejn qiegħed waħdek lejl u nar. Kull ġieħu ħajnatu, kull ġieħu ħajnatu. Ħallina ħdejk Ġesu, qudiemek mixħutin, id-ħobb tarhom flimkien, lil mutek maħbubin. Qabilna l-ħuddik il-qalb biex tisma' l-obla jgħidu t-talb. Ħallina ħdejk Ġesu, ħallina ħdejk Ġesu. Ejnu bil-wiefa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara tqalbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin nismani, fil-pjagi tiegħek qabini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qalbina mqazza għamel u Alla li tista' kollox li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' San Lawrenz ta' Brindisi biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġied ta' kulħadd. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem ta' Marija dan fil-qabar qabel ma talla fis-sema. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tal-familji tagħna u l-barranin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla Topalina Medembin, issa vissija ta' mawtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla Topalina Medembin, issa vissija ta' mawtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla Topalina Medembin, issa vissija ta' mawtana. Amen. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajt lill-Alla. Dinekom Alla, għax għal semmulek,